Il-Malta Gay Rights Movement l-MGRM fetħet l-ewwel librerija LGBTIQ f'Malta li se toffri xelta ta' kodba dwar temi u realtajiet marbuta ma' din il-komunità f'pajjiżna. Il-kodba jvarjaw minn dawk fittizji għal kodba miktuba f'kuntesti reali biex joltu varjetà ta' audjenzi. Lan fil-fattu li kulħadd minn tfal sad-adolosċenti, ġenituri u għalliema igawdu minn dan is-servizz. One News tkellem Malik Skarwana, uffiċjal tal-komunità fl-MGRM, li spiega l-importanza illi librerija bħal din tkun disponibli. Għandna awturi li huma refugjati, per eżempju, fl-Ewropa li kellhom jaħarbu minn pajjiżhom għax huma per eżempju persuni trans, għax huma persuni gay. Għandna letteratura minn persuni trans fuq it-temi tal-HIV, għandna kotba l-għallima wkoll. Ġifieri kull ħaġa li tinteressa lin-nies li għandha x'taqsam ma persuni LGBT anke jekk disabilità u koll LGBT, aħna għandna kollox. Il-librerija li se tibda tifraħ kull nhar ta' tlieta u ħamis bejn it-tlieta ta' wara nofsinhar u s-sitta ta' filgħaxija se jkollha aktar minn 300 ktieb disponibbli u s-self se jkun bl-aħlas għall-membri tal-MGRM. Is-self għal min mhuwiex membru iżda jixtieq jabbona huwa ta' 5 euro fis-sena. Alex Karwana kellimna wkoll dwar rapport annwali ippubblikat minn Ilga Europe dwar l-2020 li juri kif Malta rapportat lanqas rata ta' theddid u vjolenza fuq dawn il-persuni. Hawnhekk kappella biex aktar jersqu lejhom biex jirrapportaw każijiet ta' theddid jew vjolenza fil-konfront tagħhom. Jiġifieri nagħmel appell jekk hemm nies hemm barra illi ġralhom xi ħaġa li jixtiequ jekk għandhom bżonn support ta' social work aħna għandna Rainbow Support Service li nagħtu service b'xejn. U wkoll jekk jixtiequ jagħmlu rapport jien personalment bħal MGRM immur magħhom u ngħinhom f'dak il-proċess.